Ftit qabel tiġi varata l-Viżjoni Malta 2050, il-Gazzetta Torċa ta' tħarsa lejn il-qagħda ta' pajjiżna fir-rigward ta' tliet miri ewlenin ta' din l-Istrateġija Nazzjonali fit-tul. Il-kwalità tal-ħajja hija indikatur ewlieni tal-Viżjoni Malta 2050 bil-mira tal-Gvern tkun li sal-2035 pajjiżna jkun mal-aqwa 10 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea biex imbagħad sal-2050 jitla' mal-ewwel 5. Fir-rigward ta' tieni indikatur dak tal-iżvilupp uman, l-aħħar rapport tal-Ġnus Magħquda li ħareġ f'Mejju li għadda jindika li pajjiżna diġà jinsab fl-24 post fid-dinja. Dan hekk kif il-valur tal-indiċi ta' żvilupp uman laħaq iż-0.924, żieda fuq is-sena ta' qabel u ferm iżjed meta mqabbel mal-2012, meta dakinhar konna fis-36 post globali. L-esperti qed iqisu lil Malta bħala fl-aqwa kategorija ta' żvilupp uman. Fil-fatt mill-2012 il hawn, id-distakk fl-iżvilupp favur Malta meta mqabbel mal-medja dinjija żdied. F'dan il-perjodu Malta qabżet pajjiżi bħall-Italja, Ċipru, Spanja u l-Greċja. Il-miri issuma li sal-2035 Malta titla mal-ewwel 20 fid-dinja u mal-ewwel 10 sal-2050. Meta ħarset lejn it-tielet indikatur tal-Viżjoni Malta 2050, it-Torċa fakret li fl-2024 idħul disponibbli medju ta' familja Maltija kien ta' 20,430 euro, jew 95% tal-medja Ewropea. Dan meta fl-2023 kien ta' 93% u 77% biss fl-2012. Dan hekk kif Malta kellna tkabbir ta' kważi 9,000 euro fi dħul disponibbli medju fi 12 sena, waqt li fl-Unjoni Ewropea kien hemm tkabbir ta' madwar 6,500 euro, jew kwart inqas minn dak f'pajjiżna. Sal-2035 il-mira tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela li dħul tal-familji jitla sa 115% tal-medja fl-Unjoni Ewropea u għal 135% sal-2050. Fattur li mhux biss ikompli jżid il-kapital għad dispożizzjoni tas-soċjetà tagħna, iżda wkoll isostni t-tkabbir ekonomiku nazzjonali.